Nilqawkom eżiż aħwa tal-Facebook, YouTube u televizjoni. Grazzi tal-li qegħdin magħna għal dan il-messaġġ illum. Ejja nitolbu minn qalbna, iftaħ qalbek għal mulej, dan huwa messaġġ li għandu jinkoraġġik iktar u iktar speċjalment fi żmien li qed ngħixu fih. Ejja nitolbu. Missi Qaddis ningrazzjawk tal-kelma qaddisa tiegħek. Kellimna inti u għamel il-kelma tiegħek tinfdilna qalbna mulej. Spiritu Santu, għatina revelazzjoni u ħeġġeġ fina dak in-nar tal-imħabba tiegħek li ma jispiċċa qatt u ma jgħaddi qatt u ma jintefa' b'xejn. Grazzi li inti titkellem minn fommi mulej u li inti tkompli tibni s-saltna tiegħek u tkompli tibni l-knisja tiegħek li l-bibien u s-satat tal-infern ma jifilħux kontra tagħha. Glorifika li sam qaddis tiegħek mulej f'isem Ġesu Kristu. Amen. Morru fi ktib ta' Mark kapitlu 6, imma kapitlu 4. Mark 4. Mark 4. Min vers 35. Ħanaqra lkom messaġġ malajr. Fid-29 ta' Novembru, fid-29 ta' Novembru jisu ġimgħa nofsilu. Il-mulej poġġi li messaġġ f'qalbi allarmanti għall-Knisja. U qsamt il-biċċa kbira minnu il-ħadd li għadda u jekk intom ma rajtux il-messaġġ, please morru warawh fejn jismu Faith Under Fire. Illum ħankompli fuq dan. Naf li fuq xi aħwa ma jifhmux bl-Ingliż, allura might as well nikkaverja ċertu affarijiet ukoll bil-Malti. Aħna għadni jgħixu fi żmien eżaż aħwa li b'dispjaċir ngħidilkom li qed nara ħafna Kristjanijiet ġarfu. Jabbandunaw il-fidi. L-ewwel Timotju 4 tgħidlek li fl-aħħar ta' żminijiet ħafna jabbandunaw il-fidi. Now, dik biss waħda tiġa tamlek allarmanti ħafna. Ismawni, ma tgħidlekx jitilqu r-reliġjon. Ma tgħidlekx jitilqu ċertu morali. Speċifikament, u jiena u inti nemnu li xejn ma miktub fil-Bibja b'kombinazzjoni, tgħidlek li jabbandunaw il-fejdi. Issa nfakkarkom Flut 11:6. Huwa impossibbli toġob l-Alla mingħajr fidi? Huwa mhux diffiċli da? Impossibbli. Moħħok hemm. Mhux diffiċli da? Impossibbli. Mela kull darba li inti tidher qudiem Alla, ħa nagħmlu għawet in brackets il-kelma tidher qudiem Alla x'inti m'hemmx bnad xi drabi Alla ma jarakx u xi drabi oħra Alla jarak. Inti l-ħin kollu tidher qudiem Alla. Il-ħin kollu jarak Alla. Imma meta inti tersaq lejn il-mulej fit-talb, inti u jiena nafu biex inti Alla jibda jisimek, mhux jisimek għax qed tagħmel l-istorbi dan, x'Alla mhux trux. Biex Alla jagħti widen għal dak li inti tajt, bil-forsi tersaq leh bil-fidi. Bħalma l-fidi tiġbed l-Alla lejk, il-biża tbedu minnek. U l-biża u d-dubju huma twins. Il-Kristjan ma jistax jaffordja jislekkja fil-fidi. Ma tistax. Hemm żewġ affarijiet li inti jekk timxi fihom ħadd tiġi attakkat żgur mill-għadu fihom, però l-għadu ma jistax jelbek fihom daw it-tnejn. Żgur.
Issa hemm affarijiet oħra, nista' ngħidlek il-kelma tal-Alla, nista' ngħidlek id-dem ta' Kristu, nista' ngħidlek l-anointing, nista' ngħidlek il-qawwa tal-Ispiritu Santu, dawk kollha vera. Imma hemm żewġ affarijiet in partikolari li jissemmew anke fl-ewwel Korintin kapitlu 13 li daw li jibqgħu dejjem. Propja Pawlu jgħidulhom tlieta. Imma tan-nofs ngħidilha l-bridġ jiena, it-tama. Imma dawk huma tnejn li d-demonju ma jiflaħx li huma ma jefhimhomx. L-imħabba u l-fidi. Id-demonju m'għandu l-ebda tip imħabba. Laqqas id-demonju stess tiegħu ma jħobb id-demonju. Laqqas li hu nifsu. Għal dawk li intom taħsbu li d-demonju jħobbkom għax qed taqduh, dawk li intom Luciferians u Satanisti u taħseb li x-xitan jħobbok. Qas jaf jħobb qalbi, laqqas għandu l-kapaċità jħobb id-demonju. Ġifieri qatt mhu ħajħobbok tali le? Sewwa, imma apparti minn hekk u l-fidi mela d-demonju meta inti timxi bl-imħabba, l-imħabba lejn Alla. U bl-imħabba lejn ħutek, għalhekk il-Bibja tgħidlek l-imħabba tagħti d-dnubiet kollha. Love covers a multitude of sins, l-ewwel Pietru kapitlu 1. L-imħabba tagħti kottra ta' d-dnubiet. Għalhekk meta l-mulej jgħidlek aħfer mal-ewwel, birek il-min iweġġek. X'qed taħseb? Sakemm għandek f'din id-dinja ħajbqgħu weġġawk, ħajbqgħu joffenduk, ħajbqgħu ma jaqblux miegħek, dak ħajbqa' jsir. X'jiġi kontra tiegħek int ma tistax bidlu, kif tendiljaħ tista' tbiddel biss. Ma tistax tbiddel x'ħaj jiġri kontra tiegħek, tista' tbiddel kif ħadd iħħendilja dak li ħajjiġi kontra tiegħek. Ma tifhmu? U Alla ħafna affarijiet li ħajġu kontra tiegħek ma jistax iwaqqafhom. Issa ngħidilkom għaliex. Allura meta jiena u inti nimxu bil-imħabba lejn l-aħwa, noqogħdu attenti x'ngħidu, noqogħdu attenti għax waħda mill-affarijiet li ħafna Kristjani jiġu mweġġa biha hija t-tradiment. Nfakkarkom li Ġesu x'qal li minħabba peress li l-imħabba ta' ħafna tibret, x'jagħmlu? Jittradixxu lil xulxin. Mattew 24. Meta xi ħadd jittradik lilek, mhux qed ngħidlek jagħmel żbalta, jittradik u jafu x'inhu ma jagħmlu. Dak għax l-imħabba f'qalbu jew f'qalba birdet. U l-ewwel ma birdet lejn Alla. Mela x-xitan ma jifhimx l-imħabba. Ma jifhimix. Mela once li inti timxi bl-imħabba, int mhux ħajrnexxielu kontra tiegħek u ħadd tikkonfondih, il-kelma hija ħadd ġiblu konfużjoni. U mbagħad meta timxi bil-fidi. Ix-xitan jekk inti tinnota juża dak li tmiss, dak li tħoss u dak li tara, is-sensi naturali. Il-fidi hija it supersedes all of the senses. Għalhekk we walk by faith and not by the senses. Aħna nimxu bil-fidi u mhux dak li nħossu naraw u jekk tgħid l-ewwel Korintin 5:7. Sewwa aħna ma nimxux b'dak li nħossu, avolja tkun qed tħoss. Ma timxix bih. Ma tħallix il-ħass imexxik. Ma tħallix il-ħass jiddeterminalek id-deċiżjonijiet li inti suppost tieħu tas-saltna. Jista' jkun ħass sabiħ, jista' jkun ħass ħażin. U jista' jkun ħass frisk u ħass mottadam, whatever. Imma jiena u inti ma nimxux b'dak li nħossu. Isimgħuni aħwa, moħħkom hawn ħanejt frażi li għandek bżonn timmedita mill-inqas ġimgħa. Int tkun taf li qed timxi vera fil-fidi meta l-unika ħaġa li tikkonsidra hija l-kelma. Ħanerġa' ngħidha. Int tkun taf
li vera qed timxi bil-fidi meta l-unika ħaġa li tikkonsidra hija l-kelma. You know that you're truly walking by faith is when the only thing that you consider is the word, what God says. And walking by faith does not make things easy. It makes things possible. Timxi bil-fidi ma jfissirx li l-affarijiet ħajsiru faċli. Imma tfisser li timxi bil-fidi ħajkun possibbli. Amen? Xejn mhu impossibbli għal min jemmen. Jew għal min jimxi bil-fidi. Ma jfissirx xejn ma jkunx ta' sfida, jew xejn ma jkunx jidher diffiċli. Il-fidi tgħinek tissupera dak li fis-sensi ħajjidher impossibbli u diffiċli. Anzi, b'teddida li ħatereq. Għalhekk jiena u inti jekk nitalmu, mhux nitalmu, ara, li timxi bil-fidi, m'intix ħadimxi bil-fidi b'kombinazzjoni. Priż daħħalha fil-pendamenti ta' moħħok di. Ħadd ma ħajimxi bil-fidi għax kombinazzjoni l-qatta. Le, illum dawk kollha int preżenti, dawk kollha intom li qed taraw dan il-messaġġ. Issa, jekk inti tittara l-vittorja vera f'ħajtek, tiddeċiedi jiena ħanimxi bil-fidi. Infatti, anka meta jiena tkun waslet l-aħħar minuta ta' ħajti, jiena ħankompli nimxi bil-fidi. Anka meta jiena miexi fin-nar, jiena ħankompli nimxi bil-fidi. Anka meta jiena qiegħed f'tempesta u mal-tempata kera, jiena ħanimxi bil-fidi. Il-fidi mkien malla wedek li ħatkun faċli. Il-fidi tgħidlek ħatasal in-naħa l-oħra. Imma in the meantime ħatgħaddi minn mewġ taqlib qabel tixxarrab xi tixriba, imma il-fidi ħatwaslek. Il-fidi, u biex nikklarifika lil nifsi, mhux il-fidi fil-fidi, il-fidi falla jew il-fidi f'dak li Alla wedek li l-fidi tagħmel. Għax xejn impossibbli għal min jemmen, mhux għax min jemmen fallata, mhux bista, għax id-demonju wkoll jemmen falla. Dawk li jidaw bih jemnu falla. Ġifieri, meta aħna ngħidu xejn impossibbli għal min jemmen, xejn impossibbli għal min jemmen dak li Alla qal li jseħħ jekk jemmen. Battu għadi? Jiena nemmen! Sena ftit. Dik tiġi klarifikata u kategorizzata ħafna. Għax anke d-demonju jemmen. Min jiballa jemmen, min jobot il-knisja ġifieri il-poplu tal-Alla jemmen ukoll. Sewwa ġifieri meta inti tgħidlina nemmen falla dak met li xejn iktar minn dak li diġà jagħmel id-demonju. Xejn dak metli. Mhux dik it-tip ta' fidi Alla titkellem fuqha. Il-fidi li verament li ħalik tara differenza fil-ħajja tiegħek hija li l-fidi tqanqlek, il-fidi ġelek taġixxi differenti, il-fidi ġelek titkellem differenti u l-fidi Alla li topera fik ġelek tara l-affarijiet differenti mhux kif qed jarahom id-dinja ma tarahom kif jarahom Alla. Dik hija l-fidi. U dik hija l-fidi li tik il-vittorja fuq id-dinja. Morru Mark 4. Mela x-xitan ma jelibx l-mħabba tal-Alla u ma jibx il-fidi. Mhumiex il-lingwa li x-xitan jifhem. Issa ma dak li ħanidilkom ukoll. Ix-xitan jipprova bil-Malti ma nafx hekk hawnx kelma għaliha counterfeit. Kif tgħid counterfeit? X'inhi? Tiffalsifika, jikkopja, ma laqqas fiċin imma meta ngħidu counterfeit fis-serara di. Pereżempju, jiena naqbad €10 u din ġenwina.
Meta inti tkun froda, jifroda, tista' tgħid froda, mela jekk inti xi ħadd ikollu jaf jagħmel 10 euros falsa, dik jgħidula counterfeit money. Jiffalsifika. Isimgħuni di. Mela x-xitan jiffalsifika l-fidi jew jaqarraq fidi falsa li tidher fidi, jew ix-xitan ħafna jaqgħu għan-nasba billi, as they say in English, they revert to, iduru lejn ir-raġun. Reason, in some Christians' understanding, they think they're walking by faith by using reason. Now, reason is not bad. Ir-raġuni mhix ħażina, but reason responds to senses. Faith responds to God's word. Wow. Ir-raġuni tirrispondi għas-sensi. Li tara tħoss x'jgħidulek ċirkostanzi, il-fidi tirrispondi għall-kelma. X'hemm miktub. Anke jekk ma tħossix, anke jekk jidher il-kontra, anke jekk hija diffiċli, anke jekk tħossok qed tereq, anke jekk l-oppost qed jiġri. Għalhekk inti Ġesu jwedek il-fidi telep id-dinja. Ma għalhekx il-fidi telep il-virus ta' biss, id-dinja. Il-fidi telep il-fidi f'dak li hemm miktub rigward iċ-ċirkostanza tiegħek, ħateleba ċirkostanza. Jekk ix marda, jekk ix finanzi, jekk ix relazzjonijiet, jekk ix ċirkostanza, il-fidi rigward x'qal Alla fuq dik is-sitwazzjoni, jekk inti you stick to what God said, you will see what God promised. Jekk inti tibqa' sod ma dak li Alla wedek, inti tara dak li Alla wedek. Imma ma jfissirx li ħatkun faċli. Amen. Mark 4. Alleluja. Tkellem in Spiritu Qaddis. Vers 35. Dakinhar x'insar fil-għaxija qallhom ejjew naqsmu għax-xatt l-ieħor. Ħallew in-nies u ħaduh magħhom kif kien fid-dajsa u marru miegħu id-dajjes l-oħrajn. U qam rifnu kbir u l-mewġ beda tila għal ġod dajsa. Ek li kienet ġabdiet timtela bl-ilma. Ismawni għawa, ġili jattadi maħna ġanejda. Daw ma Ġesu kienu, u Ġesu kien fid-dajsa. Il-mewġ, mela, il-maltempata għamet xorta. L-ilma fid-dajsa daħal xorta. Imma xet namel ħażin, mulej. Għaliex qed iġini ħafna affarijiet ħażina. Jaqgħu ftehħ ċibieb. Kanċell. Issa, hemm veritajiet f'dawn l-affarijiet. Ovvjament, jekk inti tiftaħ bib u taf bih, m'hemm bżonn tiġi xi healing service aqbad wara dak il-bib. Sewwa? Imma ħafna mill-Kristjani ma jafu li hemm bib miftuħ faċli għalquh. Ma meta jafu li m'hemm xejn u xorta diħel l-ilma fid-dajsa jibdew jaqtaw qalbhom u jibdew jirtiraw mill-fidi. U jekk tirtira mill-fidi, Alla jgħidlek jiena ma nitaxxaqx fik. Għax l-unika mod, l-unika ħaġa li toġobni fik li inti li tafdani irrelevanti minn xi xaddej. ħanejt xi ħaġa u min il-persuna anke jekk tara minix ħanertira li ħanejt. Għax hija l-verità assoluta. Persuna li kienet kanta fuq il-praise and worship u li rat miraklu qudiemkom kollha u għatat xhieda. Saħansit kienet truxa minn widna waħda u fiqet u nfetħilha widnej hawnhekk u tat xhieda. Għax wara għaddiet minn naqra ta' battalja, ħadita kontra xi wħud għax qalu li Alla x'għamel magħhom. U sparixxiet.
U marret fej jitmawa jalmuha kif tkun traditura. Aħwa, miex l-unika waħda ta' dik. Imma turrun bħala dik. Turrun. Mela xinti poplu tal-fidi tfisser li m'intix ħadd tiġi ttestjat. Qalbi tiegħi, għadek ma fimt assolutament xejn fuq il-fidi. Għax propju meta tiġi ttestjat, int ħaturi jekk verament x'fidi tip għandek, tip ta' fidi għandek. Ismani, aħwa, kulħadd kapaċi jħanta f'Rise and Worship team ta' għalmen jaf kantani dwek. Kulħadd jaf jgħid halleluja u permezz tal-ġrieħi ta' Ġesu Kristu nfejja anke l-pappagalli jgħidha dik. Imma meta inti tkun għaddejja mill-battalja tal-fejqan. Battalja ta' m'għandekx flus. Battalja li m'intix qed tħallas il-kontijiet. Ħatibqa' fid-dil lejn xemm miktub. U kif ħanuri li jiena fidil? Billi nibqa' nobdi xemm miktub. Għax jiena ħajti. Illum il-ġurnata nużaw Bibja fuq l-smartphones, imma ejn immaġinaw din il-Bibja. Jiena u inti, taf kif irridu immorru qudiem Alla? Qabad il-Bibja. U irfes fuqha. U dak mhux sacrileġġ. Dak huwa tfisser simbolikament, profetikament li jiena my life is built upon the word of God. U naf li ħajkunaw ħafna mill-li jitbedu mill-fidi għax kellhom challenge. Għax darba fiqt malajr u darba oħra ma fiqtx malajr. Alla ma tbiddilx, int tbiddilt. Għax darba kif tlabtu tani u darba tlabtu ma tani xej. Anzi, hekk jgħidu ħadli. Ara Alla ma ħadlek xej. La ħadlek il-flus, la ħadlek is-saħħa, la ħadlek it-tfal, la ħadlek ir-raġel qasam ma number one, Alla m'għandux interess lejn l-irġiel u laqas għandu interess lejn nisa. All right? Ġifieri żgur ma ħadhomlokx. U laqas ħadlek dak li ħasna, nafx ħadlek żgur ħadlek id-dnub u ħadlek il-mart kollu. U ħapostok, halleluja. Amen? Dak ħadlek. U x-xitan qed jipprova jbellalek il-gidba tiegħek biex inti terġa' dak li Alla ħadlek fuqu, terġa' teħd fuqu hekk. Amen? Naf li mhux faċli. Naf. Imma pastor hawn min miet dik il-marda, mar il-ġenna. Għajal ma le. Sma kollha ħammut ta' ħin. Għajdi dak ta' dek, int ħadmut ta'. Xi darba ħadmut. Però taf x'inhi tal-biża'? Li inti tmut qabel ma tmut. Dik hija tal-biża' li tmut qabel ma tmut. U ħafna Kristjani jmorru ġo binjiet. Ħafna waqfu jmorru l-binjiet u tiġa mietu. Avolja fil-ġisem għadhom ħaj. Imma taġġa mietu għax abbandonaw il-fidi. Abbandonaw xwija talla. Issa, għajak tiġi rapture. Make sure li Alla ma jisibekx mejjed spiritualment. Għax imbagħad tmut l-ikbar mewta. Alright, imma le, jekk ovvjament tiġi l-ħatfa tal-Knisja, ikkun aħna nkunu dak il-poplu tant il-qaddisin ta' żmien għal-qedem jgħiru għalina. Għax la naraw il-mewta fiżika u laqqas il-mewta spirituali żgur li lek inti mura ġenwinament mill-ġnid. Sewwa? Imma qed ngħid lilek mhux lilek bħala lilek ta' lilkom. Li intom bħal ma jgħid il-Malti tuqgħodx timla għajnek. Sewwa, għax inti tiġi hawnhekk u taġixxi ta' Kristjan faċli. Ma meta tkun waħdek, jew meta minn għalik ħatmu qed jarak imma qed jarawk. Alla dejjem jarak, Meta inti tqallab il-porno, Alla jarak. Meta inti tmur ma' mara oħra ta' xi ħadd ieħor, Alla qed jarak anke jekk il-mara ma tarakx. Meta inti tieħu droga
u inti tajt xieda li Alla ħalisni mid-droga, Alla trak ta. Issa, ringrazzja l-Alla minn qalbek li sakemm ma għandek in-nifs għandek l-opportunità tindem. U Alla jaħfillek kull nub. Imma nfakkarkom fi skrittura li tbeżżani. Beżżani fis-sens iżomm it-tieni l-biża tal-Alla. Li ħadd ma jara l-Alla mingħajr qalb safja. Qalb safja. Qalb safja. U jekk inti tiġġustifika d-dnub, inti mhux qalb safja, int qalb korrotta mħassra għandek. Aħjar mulej dniebt. Nitolbok aħfilli. Milli għamil ċeħ ħażin, bda sekk xammit ħażin. Int korrott. Int mħassra. Ipproteġu qalbkom aħwa biex iżommu qalbkom safja. U l-iskrittura tgħidlek kif titħassar il-qalb. Believe it or not, waħda mill-affarijiet li l-qalb titħassar hija bit-tradiment. U qed insemmija tradiment għax hija fil-kuntest li ħafna jitbedu mill-fidi. All right. Ħankomplu. Idin fuq id-dajsa ma' Ġesu qed tintela d-dajsa bl-ilma. U ħafna bdew jgħidu, imma għaliex jien? U bħal ma qal li Aziz ibni Ryan qal, u għaliex le? X'għandek speċjali jien? Għaġbitni dik il-frażi. Halleluja. U qam rifnu kbir u l-mewġ beda tila l-ġod dajsa. Ek li kienet ġobdiet timtela bl-ilma. Jiġifieri mhux għax kull min jgħaddi minn battalja għax dineb. Jew għax għamel xi ħaġa ħażin, jew għax leħqu Alla. Ta' paroli vojt, li jħassallek qalbek qudiem Alla. Tista' tkun minn filosof laxija kif suppost għandek tkun, ma Ġesu hekk għandek tkun. U xorta id-dajsa tiegħek ħatgħaddi mill-maltempata. Imma l-importanti hija li jiena fid-dajsa għandi l-Ġesu miegħi. Amen. U kien fil-poppa riqed fuq imħadda. Very nice, Jesus? Nice of you. Min jaf kemm dew jajtu, jwers u dawt fuq id-dajsa. Xi waqta ħanorqod. U għajmuħ, u għet nimmaġna, mux għajmuħ naqrak ta' Jesus. Jesus! Amen! Hello! Mallem! Dajsu buġej għalik! Li aħna sa nintilfu! Iwa ġesu inti ma tħol, ma tix tisma, għalfej ma tix tisma, nimale. Kem nisma kristjani, iwaħlu f'Ġesu. Pastor, talaqni l-mulej. Għaska minni li tolbu. Inti ċekjajta kuxriqet. Imbat qam. Ovvjament biex intkom kunu tafu Alla la jorqod u laqqas jaqbdu n-nas jgħid il-Bibja. Il-ġisem biss jorqod aħwa. Imbat qam ordna l-riħ u qal il-baħar. Iskot, biżejjed. U r-riħ waqaf u waqat kalma kbira. U qalilhom dal-biża kollu għalix. Mela m'għandkomx fidi? Mela m'għandkomx fidi?
Mela Ġesu kellu jkalma żewġ maltempati. Waħda ta' barra u waħda ta' ġewwa. Ta' barra ma niċċassax. Imma li titkalma il-maltempata ta' ġewwa. Ta' ġewwa. Ta' ġewwa. Ta' ġewwa. Ġesu, mhux qed jieħu pjaċir ta' li titkalma il-maltempata ta' ġewwa. Ta' barra nifmuha. Ma mhux ta' ġewwa. Sewwa, għax meta jiġi bin il-bniedem ħajsib fidi fid-dinja. U aħna nafu Luqa kapitlu 18, sewwa? Versi 1 sa 2. Ma 1 sa 8. Li Ġesu mhux ħajfittex il-fidi fid-dinja. Ġesu qed jippretendi li jsib il-fidi fil-Knisja. Ħares dak taħdejk jew dik taħdejk. Ġesu fik qed jippretendi li jsib il-fidi, U jekk qed timxi bil-biża, u jekk tħalli l-biża telbek, u jekk qed tiddeċiedi b'ħajtek u l-passi li d-deċiżjoni li qed tagħmel b'ħajtek huma bbażati fuq il-biża. Għod attent għax Ġesu qed jgħid mid-dera li fl-aħħar ta' żminijiet intom kontu tafu, ma nafx ma nismajtuha, imma intom kontu tafu li l-maġġoranza tal-paraboli ta' Ġesu il-biċċa kbira minnhom huma fuq l-aħħar ta' żminijiet. U taf li Luqa dik il-parabola li Ġesu jitkellem hija proprju fuq l-aħħar ta' żminijiet. U taħseb li jista' jkun huma dawn huma żminijiet, hemm xi ċans li hija din iż-żminijiet. Għaliex? Għax nafu li ma id-dinja hija terrorizzata u ipnotizzata bil-biża. Però mhux id-dinja biss, il-Knisja. Taf kemm naqsu Kristjani milli attendu knejjes f'dan iż-żmien. U jekk jiġi issa Ġesu, ħadd tkun għamilt għaxqa. Ħadd tkun għamilt sew. Għax fi żmien diffiċli minn qegħdin id-dera Ġesu ġej. Mid-dera bħalma tgħid Luqa kapitlu 18, u 18. Ara huwa malaj, ha? Luqa sewwa għandek il-parabola tal-imħallef u tal-armla, qed jitkellem fuq l-armla u Ġesu jaċċenna fuq dan u mbagħad qal il-parabola biex jurihom li għandhom dejjem jitolbu ma jaqtaw qalbhom. Mela il-fidi ma jfissirx jekk inti għandek il-fidi ma tgħaddix mill-prova, anzi il-fatt li għandek il-fidi inti ħajkollok il-prova u l-fatt li inti għandek il-prova inti ħaturi x'tip ta' fidi vera għandi. Amen. Isimgħuni aħwa, ma jfissirx li jiena għax għaddejt mill-prova jew aħna u minuta ġifieri. Il-fidi tiegħi dgħajfa, anzi pjuttost. Bosta, aħna meta ngħaddu mill-fidi ħanoħorġu iktar b'saħħitna. Tajtkom eżempju, il-ħadd l-għadda, ftakar li il-Kristjan biex jikwota l-iskrittura u jfaħħar il-mulej u jkanta u nċabċ fuq nieħdu pjaċir, huma sbieħ daw affarijiet għandna nagħmluhom, imma mhux hemmhekk tidher il-fidi. Għax bħalma inti tpoġġi bil-qiegħda fi klassi lezzjoni ġew l-iskola u inti tibda titgħallem il-lezzjoni, it-teacher ma jkunx jaf x'verament applikajt minn dak li tallimt sakemm tpoġġi tagħmel it-test. Ħana ħodalina, aħna għandna l-Bible College hawnhekk. Meta jiena nagħmel il-klassijiet, il-lezzjonijiet, sewwa, u mbagħad fl-aħħar tal-kors nagħmlu t-test jew l-eżami. Mill-eżami nkun naf x'femet jew x'fem, mhux waqt li qegħdin fil-klassi. Hemmhekk nara il-bniedem li qed jiġi ttestjat juri x'tip ta' fidi verament għandu fi Kristu. U ħafna mid-dera ma kellhom xejn għax ħarbu aħwa. ħarbu minn Kristu, abbandonaw il-fidi. Fl-aħħar ta' żminijiet l-Ispirtu tal-Alla jgħid bl-aktar mod ċar li ħafna jabbandonaw il-fidi.
Sawa, mbagħad xejn vers 8. Jien ngħidilkom malajr jagħmilhom ħaq imma taħsbu intom li bin il-bniedem se jsib il-fidi fuq l-art meta jiġi. Morru fl-ewwel Pietru. L-ewwel Pietru. Għalhekk inħeġġitkom aħwa għal dawk li intom bħalissa forsi qabditkom il-COVID. Taqtax qalbek. Bħalissa l-fidi tiegħek qed tiġi ttestjata. Ma kompli emmen, kompli għafda fil-mulej, kompli ddikjara l-wedit talla fuq ħajtek, kompli fil-natural ta' dak li għandek tagħmel, ovvjament li tikol tajjeb, tistrieħ, tuħu l-vitamini dak kollu tajjeb. Il-fidi tiegħek tirbaħ fuq il-COVID. Il-fidi tiegħek f'dak li wedek Alla tirbaħ fuq il-korona. Halleluja. Il-fidi tiegħek tirbaħ fuq iż-żmien ta' għatax m'għandekx ġob, ħassib iġ-ġob li tixtieq qalbek, ħajkollok l-affarijiet li tixtieq qalbek, però bħalma tgħid l-Iskrittura, ħafna affarijiet li inti ħatara f'ħajtek ħatarhom bil-fidi u bil-paċenzja ħwata. Mhux għax jien għandi l-fidi bil-fors narah f'ħakkatajn. Issa bil-fidi, jekk inti taf kif topera l-fidi, l-ewwel ma tara bil-fidi. U mbagħad tara fidi. L-ewwel nara bil-fidi, mbagħad nara fidi. Eżatt. L-ewwel tittara bil-fidi. Sewwa, per eżempju, meta intom tkun għaddej minn diffikultajiet, issa di tużajiex biss għal meta tkun fid-diffikultajiet, però tqarbnu. Għax meta inti tqarben tidħol f'qoxortok, ipprova għamilha b'mod intimu u ibda ftakar x'għamel Ġesu għalik fuq is-salib li permess li f'dak il-ġesem li ġim kisser għalik fuq is-salib, ġim kisser biex tiegħek ikun msaħħaħ. U inti tibda fil-qarbina terġa' ġeddet il-memorja ta' x'għamel Ġesu għalik. Halleluja. Itqarben, faħħar mulej, iqaf. Ebdej, isma bħalsa, per eżempju, daw kolla li għaddejtu minn challenges. Kien hawn nies għabditom il-COVID u għaddew għal mulej għaddilhom. Dawk li forsi għadu il-vaċċin u għamlitulhom xi ħsara. F'isem Ġesu Kristu għabdu l-wedit tal-mulej u ibdaw emnuhom iddikjarawhom istqarruhom fuq ħajjitkom. In Jesus' name. Amen. Jekk mhix COVID xi ħaġa oħra. Sada kien kanser, mux kolla huwa taħt l-isem ta' Ġesu, daw kolla taħt l-isem. Daw kolla taħt saqajta, daw kolla taħt saqaj Ġesu Kristu idejn. Amen. Halleluja. Imma l-biċċa xogħol li dan iż-żmien, f'dan iż-żmien partikolari, minħabba di tal-COVID, misħuta COVID, hemm l-ispirtu tal-biża jopera warajha, hemm l-ispirtu ta' konfużjoni jopera warajha, u hemm l-ispirtu ta' mewt jopera warajha. Allura jekk intom taqbidkom il-marda, jekk jaqbadkom il-virus, jalla qatt ma jaqbadkom. Imma jekk jaqbadkom, sewwa x'tagħmel? Number 1, tibżax. Tħallix il-biża tidħol fik. Tħallix il-biża tidħol fik. Amen. Tinsewx, dan huwa virus li iktar minn 99% tan-nies jgħixuh. Imma x'jiġri, peress li tant għaw propaganda diabolika u għallawni anka f'Malta l-ħin kollu COVID, sewwa u kemm hawn morda u kemm hawn fuq u kemm il-varjantaw. Għaliex ma toqgħodux tgħidu l-varjanti l-oħra tal-martla, taf kemm hawn varjanti ta' mart ieħor u qatt ma jsewwhom. Taf kemm imutu nies Malta bil-fluenza kull xahar u qatt ma jsemmuha. Taf li Malta jdu imutu fluenza normali, dak li jgħidu la normali, imutu 4 fix-xahar. Ma jmutux 4 fix-xahar bil-COVID Malta. Propaganda ippjanata diabolika biex iżommukom pupazzi kontrollati. All right, u għodu attenti. Għodu attenti. Għodu attenti. Amen. Halleluja. Għodu attenti. Tamlux bħal naċ ta' bendu. Intom in-naċ ta' Kristu, mux ta' bendu. Halleluja. Amen. L-ewwel Pietru 1. Alleluja. San Pietru.
Mela isma', vers 3. Ikun imberak Alla u missir Sidna Ġesu Kristu li fil-ħnina kbira tiegħu raġa wilidna għal tama ħajja bil-qawmin ta' Ġesu. Ġesu Kristu mill-imwiet u għal-wirt li jitħassar la jittabba u lanqas jinxef. Dan il-wirt u merfuħ għalikom fis-sema. Għax intom tinsabu taħt il-ħarsin tal-qawwa tal-Alla fil-fidi tagħkom. Ma se niftaħ. Intom tinsabu taħt il-ħarsin tal-qawwa tal-Alla. Tal-fidi tagħkom li twassal għas-salvazzjoni. Li lesta biex tidher fl-aħħar ta' żminijiet. X'inhi di? Lesta biex tidher fl-aħħar ta' żminijiet. Stenna ftit aħwa, stenna ftit. Mula jaddeġa ġo kellimna fuq għadi. Erġajdili mula, erġajdili x'inhi? Għax intom tinsabu taħt il-ħarsin. Listen, aħwa, olidejkom, kulħadd olidej. Anke inti wara l-YouTube u Facebook u whatever. U għajdi warajja, għala għajni. Grazzi mulej li inti tuħu ħsiebi. Naddi minn xiex naddi, inti qed ħares fuqi, tħarisni, tipproteġġini. Ġesu, anka jekk id-dajsa tiegħi imtliet bl-ilma. Naf li jien ħanas għal naħa l-oħra għax int qiegħed miegħi fid-dajsa. It's gonna be okay. In Jesus' name. Hallelujah. Għax intom tinsabu taħt il-ħarsin tal-qawwa tal-Alla, ġifieri Alla qed ħareskom, jieħu ħsiebkom. Ismawni aħwa, tafx nemmenin? Li ħadd ma jmut bil-COVID. Issa nafx ħajdu ajma. Le jmut meta jrid Alla. Il-bniedem tal-Alla ma jmutx meta jrid il-COVID. U laqqas meta jrid il-kanser, u laqqas meta jrid id-demonju u l-infern kollu. Il-bniedem tal-Alla jmut meta Alla jgħidlu lest, ibni, lest. Imma b'xi ħaġa l-ġisem ħafna bid-drabi jrid jinqered. Għax miskin waqfitlu qalbu, mhux ovvjak mieti, taqafla qalbi. M'intix qed tippretendi li tmur fuq il-ġisem tiegħu qalbu għadha tħabbadu? Hello. Sawa għax miskin anqatat lovina. Jenna naħseb ħafna minn waħda toqgħodlu jekk tmut, mhux vina waħda tinqatalek. Imma it-tobba jridu jikbu xi ħaġa fuq ċertifikat mhux ħajdu għax da mar il-ġenna. U ħalla l-kowt waraj. Il-Bibja tgħid da kowt. Jiena wint taf meta ħamutu? Jiena wint taf meta ħamutu? Meta inti tkun l-estate dak li għandu lik fuq din l-art u taqtu u twur. That's it. Jekk ovvjament ma jdiġiġi l-ħadfa. Hemmhekk ma jdiġiġi l-ħadfa, hemmhekk ħadmut int. Intom li tgħixu għal Kristu. La COVID, la variant, la whatever, le. Dawk huma biss jiġu biex jittestjawlek il-fidi u inti toħroġ rebbieħ biex qed glorja l-Alla u onur l-ismu. Halleluja. Amen. Għax intom tinsabu taħt il-ħarsin tal-qawwa tal-Alla fil-fidi tagħkom li twassal għas-salvazzjoni li lesta biex tidher aħwa id-dinja tħares lejk. U taf xi tħares lejk jilejja u lejk? Kif ħanaġixxu f'dan iż-żminijiet aħna? Aħna ħaniġixxu bħad-dinja. Aħna ħanitkellmu bħad-dinja. Id-dinja tara ħannar kif jitkellmu l-Kristjani f'dawn l-aħħar ta' żminijiet. Kif topera l-fidi tagħhom. Id-dinja qed tara, qed ħares kif aħna f'dawn iż-żwirijiet il-fidi tagħna ħad tidher fl-aħħar ta' żminijiet. Kif il-fidi tagħna ħad tidher fl-aħħar ta' żminijiet. Għalhekk għandkom għaliex tifirħu qar jekk issa għal ftit ta' żmien ieħor jaħtiġilkom titniktu taħt ħafna provi. Ħadd tiġu provati, jaħtieġu tiġu provati. Bħalma d-depp li jintemm jgħaddi mill-prova tan-nar
id-depp li jiġi issa d-depp jispiċċa xi darba. Imma d-depp meta jgħaddi min-nar ma jispiċċax. Id-depp meta jgħaddi mid-dar jiġi purifikat. U jissaffa. Mela hekk tgħaddi mill-prova il-fidi tagħkom li tiswa ħafna aktar mid-depp biex ikun jisħoq ilkom taslu għal tifħir, għal glorja u għal ġieħ meta jidher Ġesu Kristu. Eżis aħwa, il-Bibja hawnhekk qed tgħidilna li fl-aħħar ta' żminijiet qabel ma Ġesu Kristu, u jekk aħna qegħdin fihom, il-fidi tagħna b'dan iż-żmien ħadd ispikka. Ħadd tiġi pprovata l-fidi tiegħek. Imma l-fidi tiegħek morru l-ewwel Ġwanni. Ġwanni l-ewwel Ġwanni, ma l-ewwel Ġwanni 16:33 tgħidilkom la tibżaw xejn uliedi. La titħabtu xejn. La tibżax. Għaliex jien qelibt id-dinja. U dak li nagħmel jien tagħmluh intom ukoll. Okej, Ġesu. Ġwanni 14, okej, 12-13. L-opri li għamilt jien tagħmluhom intom ukoll. U anzi iktar minn hekk tagħmlu. Mela hekk Ġesu qalilna uliedi, tibżawx, titħabtux. Jiena qlibt tad-dinja. U għalhekk intom ħadamlu bħali ħatelbu għad-dinja. Ħanirkom, this truly encourages me. Alla li seta ġabni, mit-senilu. Seta wellidni 5 minut senilu. Imma ġabni issa. Jista' jkun għax forsi emmen li na winti għandna spina dorsali li ħankunu nifilħu għal dan iż-żmien u biex il-fidi tagħna tant tibrilla u ġib glorja u nur lil Sidna Ġesu Kristu. Halleluja. Ħanilkom aħna ħafna minnkom intom u probabbli tħarsu lej Daniel. L-ostra Daniel. Tifaħ. Ġod, le Daniel mhux fidna. Bejlu l-juni. U għamilhom imħadda. Wow, x'fidi dik, men. U forsi l-xedrak minn xegħu bedna, l-ostra, men, tifawhom fin-nar, my goodness. U ħarġu jleqqu. Halleluja. U jenna fil-lelija, my goodness gracious, wow, dak tela bis-sema, my goodness. U Elija bħalissa titkellem ma' Daniel, Xedrak, Mixak, Abednego, Elisew, titkellmu ma' Daniel, jgħidu il-lostrina, mena, mekk hemm wieħed jismu Gordon, mena, tara dak kif qed jelib l-affarijiet. Taraw kif qed jelibhom. Ara kif qed jelibha di tal-Covid u kif qed jelibha di tal-biża' u di ta' twerwir u tal-konfużjoni u del-propaganda diabolika li hemm fuq id-dinja bħalissa. Ara kif qed jelbuha ta' River of Love. Alleluja! Għax akbaru dak li fina minn dak li fid-dinja! Alleluja! Glory! Gloria għal Ġesu! Nkun nfaħħar Ġesu Kristu. Alleluja! Aħna għabli nejru għal-jom. Ma fil-verżan sal-kelma, l-skrittura tal-limna l-jum ma jtiħarsu lejna. U jgħiru għalina. Lallu x'fidi għandhom daw. Daw tal-axħar ta' żminijiet x'fidi għandhom. Ra sew kif ittiqpaw sodi. Ra sej ma mhux qed illallu dil-propaganda daw jaħasra aħna kienu kien jabatunna wieħed jgħidilna xi ħaġa ħażina biex jaqtanna qalbna, daw għandhom il-Facebook, għandhom it-televiżjoni diabolika li hemm fuq dak il-pajjiż. Il-channels kollha miżawdin bil-bad news. Daw il-ħin kollu bsi kien ibbombardjati għalmenu aħna kienna wieħed jew tnejn ma daw kont il-wament. Jekk tidħol fuq il-Facebook biża, jekk tidħol fuq il-Twitter biża, jekk tidħol fuq l-Instagram biża, jekk tidħol fuq il-YouTube biża, jekk tmur fuq is-Super One twerwir u dardir. Halleluja. U jekk tmur fuq it-TVM u jekk tmur fuq in-net taħseb li ħataqbad xi ħuta. Halleluja. Oh my goodness. Ara naqdaw kif inhu bombardjati ħasra. Għalmenu aħna kellna wieħed dak hemm li x'fidi għandhom. Gloria! Halleluja!
Thank you, Jesus. L-ewwel Ġwanni, kapitlu 5. Halleluja! Aħna nies li l-fidi tagħna ġib glorja u nuru tifħir għal-maddera ta' Sidna Ġesu Kristu. Amen. Gloria. L-ewwel Ġwanni kapitlu 5, l-ewwel Ġwanni 5. Vers 4. Kull min wieled minn Alla jeleb lid-dinja. Mhux kull min hu pastor, jew kull min hu evangelist, jew kull min hu apostlu. Kull min wieled minn Alla. Jekk inti ta' Kristu wieled minn Alla, int dan huwa d-dessin tiegħek teleb id-dinja. Amen. Din ir-rebħa fuq id-dinja. Isma' fuq ara xejn fid-dinja ta'. Ara xejn fid-dinja. Alla tgħidlek inti da kollu telbu ta'. U kif teleba fid-dinja? Id-dinja kollha daw l-inkwiet kollu dal-ħmeri daw il-perverżjoni kif jelbu? Bil-fidi. Il-fidi tagħna teleb da kollu. Għax minnu dak li jeleb id-dinja? Jekk mhux dak li jemmen li Ġesu Kristu hu liben ta' Alla. Alleluja. Temmen li Ġesu Kristu huwa liben ta' Alla? Inti msejjaħ biex teleb id-dinja. Toqgħodx tinkwieta, toqgħodx titlef irqat għax ġejt ittestjat fil-fidi tiegħek. Amen. Il-fidi tiegħek meta tiġi ttestjata, l-Iskrittura tgħidlek hija prezzjuża. Prezzjuża meta tkun qed tiġi ttestjata. Taf? Taf li inti meta tiġi ttestjat fil-fidi tiegħek, Alla jgħidlek binti, il-fidi tiegħek hija prezzjuża lija. Hekk tgħid l-Iskrittura. Precious promise, your precious faith. Morru ġagbu wieħed, morru ġagbu. Ħanna laqda l-waqt. Kun infaħħar Ġesu. Ħajjelkom aħwa. Issa mhux qed niblaffja, imma jekk din il-messaġġ inkoraġġikom u bniekom minn qalbi għatu glorja lil Alla għax dan kien messaġġ mill-Ispirtu tal-Mulej. Halleluja. Il-mara qalt li x'fuq xi qed titkellem illum? Qedtilha fuq il-fidi, qalt li preparajtu l-messaġġ qedtilha bil-fidi ħanipritka. Xi ħaġa żgur li qatt ma ħanagħmel nipritka bid-dubju. Amen. Amen. Grazzi Ġesu. Ġagbu kapitlu. Halleluja. Kapitlu 1. Ġagbu. Mela. Vers 2. Ħuti joddu kollox b'ferħ meta tħabtu wiċkom ma' kull xorta ta' tiġrib. Dawk l-aħwa li intom morda d-dar. Naf li meta tkun għaddej mit-test. Naf li meta tkun għaddej mill-mart. Tħossok li m'għandek xabtit titlob, m'għandek xabtit kanta, ma għandek għabtit biss tikkerlja fis-sodda u toqgħodi. Naf. Dak huwa il-bniedem naturali tiegħek ħossok. Imma l-Ispirtu tiegħek ġo fik qed jgħajjad. Għamel kuraġġ għax il-fidi li hemm fik ix-xitan irid iwaqqaf jilek. U l-fidi dejjem tiġi rilisjata mill-fom. Il-fidi tiġi rilisjata mill-fom. Ħajlek xi ħaġa ħwa. Meta inti jew it-tabib għallek xi rapport ħażin, jew ta' madwarek, jew il-boss, għalulek affarijiet li lilek il-fidi niktuwilek, kisruwilek. Taf kif tkissira dak li qallek ħaddieħor? B'dak li tgħid int. Dak li qallek ħaddieħor tkissru b'dak li tgħid int. Ġesu ma qallekx
inti kollok xejn ħadd ieħor fuqek. Ġesu qallek inti kollok dak li int tgħid fuqek. You will have whatsoever you say, not you will have whatsoever Nanna says. Ek topera l-fidi. Allura jekk in-nanna jew it-siju jew il-kuġin jew il-boss tawk xi teddida, u dak li hemm fik għatih vuċi. U ħaddem il-dawk l-anġli li huma disposti għalik. Halleluja. Amen. U ibda ringrazzja lil Alla u bda ddikjara li wedik li Alla qal fuqek. In Jesus name. Meta inti tkun qed tereq ġo dajsa, ma jkollokx aptit tmur fit-tex iskritturi u l-wedit. Imma taf li dik hija r-rebħa tiegħek. Amen. Halleluja. U ħanitolbu għal dawk l-aħwa, jekk inti llum għandek il-COVID, jew għandek xi mart ieħor, ħanitolbu miegħek issa stess. U int fejn int irċievi, għax l-Ispirtu tal-Alla ħajinżel fuqek bil-qawwa. Ħanaqra di u nitolbu. Vers 3. Għax għandkom tkunu tafu li t-tiġrib tal-fidi tagħkom inissa lis-sabar. Halleluja. Ħallu lis-sabar kollu l-milja tiegħu fikom biex tkunu perfetti, maturi u sħaħ. Mela taraw il-fidi, meta tiġi testjata, mhux ħadd itkisser jew ħadd iġġarraf, anzi, ħadd issaħħaħ, ħadd immatura, ħadd tkun iktar b'saħħtek, bla ma jkun jonqoskom xejn. U għallek irid li ma jkun jonqosok xejn. Issa kulħadd intom li kulħadd miegħi, qum hemm. Ejn nitolbu flimkien. U għan jitolbu, jekk inti l-lum għandek xi mart, xi uġieħ f'ġismek, jekk inti dawk li intom fuq televizjoni, Facebook, YouTube, għandek il-COVID, Ġesu Kristu ma jitrattax il-COVID jew xi virusi oħra differenti minn xi mart ieħor. Nies bil-COVID jiena rajt ifju. Tgħidli kif tkun taf żgur li vera fiqhom il-COVID. Number 1 naf ħafna aħwa li qabdithom u fiqu. Nirringrazzja lil Alla. Sewwa u naf li kellhom jagħmlu battalja u it-taqbida tal-fidi il-Bibja tgħidilha. Sewwa u ħarġu rebbieħa għax il-fidi kienet under fire and it was refined, not destroyed. Refined, not destroyed. U meta nħares lilkom dawk li intom kajtu li passer qabdin il-COVID, illum tafx narakom iktar konfidenti. Narakom iktar b'saħħitkom. Għax hekk intom vera. Dak mhux jiena ġessa xi nħobbkom ngħidilkom hekk, għax hekk int vera. Inti iktar b'saħħtek illum. Għax il-mulej ħallik tara li l-fidi tiegħek f'dak li weħdek hija ħafna iktar b'saħħitha mill-COVID. Minn kwalinkwa marda. Dik hija l-verità li ma titbiddel qatt. Halleluja. Grazzi mulej, dik hija l-injection li jiena rrid nieħu kuljum tal-wedid ta' Kristu. Dak huwa l-vaċċin li jaqret kull marda. Halleluja. Id-dem qaddis ta' Ġesu Kristu, l-isem glorjuż ta' Ġesu. Halleluja. Dak. Se jekk inti għandek konfidenza jew min jieħu min ma jieħux, mediċina, vaċċin, injections, tilqim, whatever, dak affarijiet tiegħek. Dak affarijiet tiegħek. Dak bejnek u bejn mulej u ħadd m'għandu jindaħallek bħalma ħadd m'għandu jindaħallili. Halleluja. Imma l-fidi tiegħi żgur hija fuq dak li jgħid il-mulej. Amen. U jekk intom taqraw Lut kapitlu 11, taraw in-nies kollha tal-modi x'kellhom minn xiex jgħaddu minħabba li baqgħu sodi fil-fidi. Amen aħwa. U aħna qed ngħixu fi żminijiet li jekk jiġi Ġesu jgħid, wow, river of love. Mimlija nies bil-fidi. Għalmen wejja sib ġieħed. Halleluja, ma ġejtx għal xejn. Amen. ħanitolbu għalik, jekk inti għandek xi mart, xi viruses, xi uġieħ, ħanitolbu għalik issa stess. Kulħadd jitlob miegħi, jitolbu fl-Ispirtu issa stess. Mulej qaddis.
Ara, jekk inti għat m'għandekx il-Ġesu Kristu, aħjar tgħid il-Ġesu l-ewwel jiġi ġewwa. Għax kif jiġi ġewwa dak kollha li hemm keġġeħ il-barra minn ġo fik. Amen? Ħalli l-battalja tkun ħafna inqas. Sewwa, għax jiena jekk irid inkeċċi l-ħallil, mhux noqgħod niġġieldu minn barra d-dar, nidħol f'dar u nteħ daqqa il-barra. Sewwa u meta jiġi Ġesu ġo fik, jekk hemm mart, jekk hemm demoni, jekk hemm saħħti, jekk hemm xi ħaġa hemm, Ġesu jiġi ġewwa u jitlaq dak kollu li hemm li mhux ġej minn Alla. Amen. Mela jekk inti l-ewwel darba tagħti ħajtek il-Kristu għal idejk, hawn xi ħadd irid jagħti ħajtu l-Ġesu llejla. Għall-ewwel darba għal idejk issa stess. Min irid tixtieq jagħti ħajtek il-Kristu għal idejk. Ħallelujah. Jekk inti tixtieq tagħti ħajtek il-Ġesu verament qiegħda talba warajja. Jgħidlu Misi Qaddis, kulħadd jitlob jgħid. Misi Qaddis, nemmen b'qalbi kollha li xem miktub fil-kelma qaddisa tiegħek. Li jekk jiena nemmen f'Ġesu bħala liben Alla u s-Salvatur tiegħi u li jint għajimtu mill-inwiet ma' t-tielet jum, jien insalva. Għalhekk nitolbok Ġesu ejja f'qalbi, poġġi fuq it-tron ta' ħajti, salvani u għamel minni dak li trid int. Niċħad lid-demonju u niċħad dak kollu li d-demonju għandu għalija, inkluż bil-mart li hu jipprova jpoġġi fuqi. Issa mole Qaddis, imlini bil-preżenza qaddisa tiegħek, aħsilni bid-dem qaddis tiegħek Ġesu, u għamel minni dak li trid int. Niddikjara li s-salna tiegħek tinvadili ġismi, ħsibijieti u ruħi. U dak kollu li mhux ġej minn Alla jinqala u jitkeċċa l-barra. Jien ta' Ġesu Kristu, jien qalbija tiegħek mulej. Issa bil-qawwa ta' Ġesu nieħdu awtorità fuq kull marda, fuq kull virus, fuq kull COVID. Nikmandaw issa stess. U norbtu kull spiritu ta' biża, spiritu ta' konfużjoni u spiritu ta' mart u spiritu ta' mewt. Norbtuh minn fuqek issa stess. Norbtuh minn dak kollu li huma morda issa stess. U nikmandak biex jitlaq f'isem Ġesu ta' Nazaret. Mart, itlaq. Nikmanda l-COVID biex titlaq minn ġo ġismek. Nikmanda kull virus ieħor biex jitlaq minn ġo ġismek. Dan mhux bil-qawwa tiegħi, ma bil-qawwa tal-glorja ta' Ġesu Kristu. Ġesu li jirrenja fuq ħajtek. Sidek, il-maħbub tiegħek, Alla tiegħek u s-Salvatur tiegħek. Dak li permezz tal-ġrieħi tiegħu u ħafuqu il-mart kollu tiegħek. U għalhekk issa tista' tirċi fil-fejqan u tirċi fil-maħfra ta' dnubietek. Kun maħfur jgħidlek il-mulej, kun maħfura qed jgħidlek Ġesu ħafellek. That's it. Maħfura. Ejxa li issa millum il-qudiem. Grazzi mulej Qaddis li inti tmiss il-daw in-nies li qed jaraw dan il-programm, li qed jaraw dan il-messaġġ. Grazzi li mulej xejn mhuwa impossibbli għalik u xejn mhuwa impossibbli għal dawk li qed jaraw dan u jemmnu. Hekk intejt fil-kelma tiegħek. Irrelevanti x'jaħseb ħadd ieħor, irrelevanti min jipprova jirridikola. Il-verità tibqa' biss il-kelma qaddisa tiegħek. U fuq dak aħna bnejna ħajjitna. Grazzi mulej li inti fidil u twettaq dak li inti wett. Birek il-dik loħt, birek il-dak li hija u niddikjaraw u nirrilisjaw fuqhom ħajja fejqan u saħħa fuq kull adma, fuq kull legament, fuq il-modullun, fuq id-dem tiegħek jiġi mqaddes id-dem ta' Ġesu Kristu fuqek. Halleluja. Grazzi Ġesu. Missom berikom. Il-fejqan tal-Ispirtu Santu jinżel fuqek issa stess. Id-dilka tal-Ispirtu Santu tinżel fuqek. Issa bda ringrazzja l-mulej. Ibda minn qalbek ringrazzja l-mulej. U għajdlu minn qalbek mulej jgħid jiena rrid ngħix għalik. Irrid ngħix għalik mulej. F'isem Ġesu Kristu. Grazzi tal-li kontu magħna, grazzi tal-li rajdu dal-messaġġ, ixxerjaħ dal-messaġġ. Għamlu like u subscribe għal-YouTube channel tagħna. U ejjew ixxirku magħna ġo ġemma mimlija nar tal-Ispirtu Santu. Kull nar ta' erba' u nar ta' sib fis-7 ta' filgħaxija u l-ħadd fil-għodu fl-10. Għatu ċabċiba kbira il-mulej. Halleluja! Grazzi mulej. God bless you.